Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, l-ammont ta' turisti li fix-xahar ta' April ħallew Malta żdied b'aktar minn 12% meta paragunat mal-istess xahar is-sena li għaddiet. L-Italja u r-Renju Unit jibqgħu l-iktar żewġ destinazzjonijiet favoriti mal-Maltin fejn kien hemm żieda fl-ammont ta' turisti Maltin lejn dawn iż-żewġ pajjiżi matul ix-xahar ta' April. Skont l-istatistika, 60% ta' dawk il ħallew Malta li pajjiż ieħor fix-xahar imsemmi kienu rġiel, waqt li ftit inqas minn 4,000 persuna irritornaw lura pajjiżna fl-istess ġurnata. B'kollox ftit inqas minn 100,000 persuna telqu minn Malta lejn destinazzjoni oħra fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena, żieda ta' 14% meta paragunat mal-istess 4 xhur, jiġifieri bejn Jannar u April is-sena li għaddiet. 86% tat-turisti li ħallew Malta fl-istess perjodu għażlu d-destinazzjoni tal-Unjoni Ewropea. L-ikbar numru ta' turisti li ħallew pajjiżna fl-istess perjodu kienu jaqgħu taħt il-kategorija ta' bejn il-25 u 44 sena.